Il-ħin, is-solitudni, in-nervi u problemi bl-ambjent u bl-istorbju u mal-fatturi ewlenin li ċittadini Maltin u Għawċin jinsabu l-inqas sodisfatti bihom. Dan ħareġ it-tlieta filgħodu hekk kif ġew preżentati r-riżultati tal-Wellbeing Index, riżultati li jirriflettu kif kienu qed iħossuhom iċ-ċittadini Maltin u Għawċin matul is-sena 2024. Matul din il-preżentazzjoni ntqal l-aktar popolazzjoni densa f'pajjiżna tinsab fir-reġjun tan-naħa ta' fuq tal-port li tinkludi l-lokalitajiet ta' Slima, il-Gżira, San Ġiljan u l-Imsida, dan fil-waqt li matul is-snin komplew jiżdiedu n-nies weħidhom jew li jisseparaw. Ġi spjegat li n-nies huma l-inqas sodisfatti bil-ħin u l-finanzi u wara hemm l-impjieg. Min-naħa l-oħra skont l-analiżi li saret in-nies huma l-aktar sodisfatti f'aspett ta' relazzjonijiet, in-nuqqas sodisfazzjon tinħass l-aktar fost single parents kif ukoll minn dawk li huma ġenituri ta' żewġ tfal kaġun tal-ħin li n-nies qed iqattaw fit-traffiku. F'kummenti ma' Net News il-professur Marie Bregulio saħqet fuq l-importanza li tiġi indirizzata il-kwalità tal-ħin. Qed ikonna rfin li n-nies għandhom bżonn il-kwalità fil-ħin ukoll. U jidher mid-dejta tagħna illi l-ar li qegħdin bħala ħin huma l-ġenituri, is-single parents u anke l-ġenituri li mhumiex single. U hemmhekk hemm bżonn illi nindirizzaw biex naraw kif nistgħu ntejbu dan l-aspett importanti tal-ħajja. Għaliex wara kollox aħna l-iktar asset importanti li għandna f'ħajjitna hija dik tal-ħin. U jekk inti qed tħoss il-faqar fil-ħin m'intix qed kif taqbad tgħid m'intix qed tgħix il-ħajja fil-mod komplut tagħha. F'dan l-istudju 160,000 persuna qalu li qed idejjaqhom l-istorbju fit-toroq. Dan fil-waqt li 180,000 persuna qalu li qed idejjaqhom it-tniġġis. Imbagħad il fuq minn 64,000 qed iħossuhom aktar nervużi fil-ħajja ta' kuljum. Żdiedu wkoll in-nies li qed iħossuhom inqas siguri f'pajjiżna. Min-naħa tagħha l-President Emeritu Mary Louise Colleiro Preca spjegat illi minkejja li kien hemm xejra pożittiva fil-Wellbeing Index, xorta waħda titkompli l-ħidma sabiex ikunu indirizzati l-ħtiġijiet ta' dawk in-nies li ma jħossuhom sodisfatti. L-impatt huwa li t-tama tagħna hija li nkunu dejjem f'qagħda bl-evidenza li ninformaw anke il-policies tal-pajjiż, il-politiċi tal-pajjiż tagħna u dak l-stakeholders kollha li jagħmlu d-differenza fid-deċiżjonijiet, l-inizjattivi, f'miżuri, eccetera li jieħdu. Naturalment, aħna fil-waqt li irreġistrajna minn preżentazzjoni tal-lum tar-riċerka li qed issir fl-2024, irreġistrajna tibdil pożittiv għal pajjiż fejn Malta marret tajjeb ċertu aspetti. Imma wkoll irreġistrajna dawk il-gruppi ta' nies li f'pajjiżna għad iridu jittieħdu iktar inizjattivi biex ikunu aħjar. Din il-preżentazzjoni ġiet indirizzata wkoll mix-Shadow Minister Jerome Caruana Cilja li jaċċenna fuq il-fatt li tkabbir ekonomiku waħdu ma jsarrafx fi kwalità tal-ħajja u qal li hu ferm inkwetanti li qed inkomplu naraw żieda fis-solitudni u qal li l-Partit Nazzjonalista ilu snin jisħaq fuq l-importanza li l-ekonomija tħares aktar lejn il-kwalità. Il-proġett tal-Wellbeing Index ġie mniedi 5 snin ilu mill-MFWS u l-Università ta' Malta u jservi bħala repożitorju importanti ta' statistika u evidenza dwar il-ġid tal-Maltin li jmur lil mill-prodott gross domestiku sabiex jifhem kif in-nies iħossuhom fil-ħajja ta' kuljum.